L-analiżi tal-qagħda finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista li komplet tkun ippubblikata fil-Gazzetta Kulħadd turi li jeżistu riski serji għas-self biċ-ċedoli jekk il-Partit Nazzjonalista ma jibdilx ir-rotta li qabad fl-aħħar ftit snin. Mill-kontijiet ippreżentati quddiem il-Kummissjoni Elettorali jirriżulta li sissa il-Partit Nazzjonalista ma beda jħaddem ebda pjan biex f'inqas minn 10 snin ikun jista' jħallas lura iċ-ċedoli. Dan kif imwiet fil-kuntratti ma' min sellef il-flus b'mod anonimu lill-partit. Fil-fatt, fil-waqt li l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista provat tindika li sar xi titjib fil-qagħda finanzjarja f'dawn l-aħħar snin, il-kontijiet li l-Partit Nazzjonalista preżenta lill-Kummissjoni Elettorali juru eżatt bil-maqlub. Sa tmiem is-sena li għaddiet il-Partit Nazzjonalista akkumula telf finanzjarju ta' 6,600,000 euro. Dan l-aktar minħabba telf qawwi li tisir fis-sussidjarji tal-Partit Nazzjonalista, speċjalment il-kumpanija Medialink. Il-qagħda ta' Medialink tidher li sejra mill-ħażina l-għan. Fil-fatt it-total ta' telf akkumulat tal-Medialink is-sena li għaddiet qabeż l-10 miljun euro. Hija din is-sitwazzjoni li tista' tpoġġi f'periklu serju lil dawk li poġġew flushom fiċ-ċedoli. Għaliex fil-waqt li l-Amministrazzjoni Nazzjonalista qalet lil dawn il-persuni li fi żmien 10 snin se jieħdu flushom lura, fl-ewwel sena minn dun fetħet l-iskema ma kien hemm l-ebda indikazzjoni illi dan jista' jseħħ. Il-Partit Nazzjonalista mhux talli ma bedix ifaddal biex eventwalment ikun jista' jħallas lura ċedoli, imma tal-is-sena li għaddiet tagħmel telf finanzjarju ta' 1,600,000 euro. B'kuntrast kont prinċipji finanzjarji konservattivi, suppost il-Partit Nazzjonalista poġġa fil-ġemp madwar 350,000 euro, ħalli jkun jista' jħallas iċ-ċedoli lura fl-2026. Dan minħabba illi issellef 3,500,000 euro fuq 10 snin. Fir-realtà, minflok faddal, il-Partit Nazzjonalista kompla jonfoq ferm aktar milli jaqla. Min barra ċedoli fis snin li ġejjin, il-Partit Nazzjonalista jrid iħallas lura diversi djun ma' banek kummerċjali. Din is-sena l-Partit Nazzjonalista jrid iħallas dejn ta' 415,000 euro. Imbagħad fi żmien sentejn għandu jagħti 418,000 euro. Segwit fi 3 snin ta' wara pagamenti ta' djun li laħqu l-1,300,000 euro. Mbagħad sal-2025 irid iħallas dejn ta' 1,200,000 euro ieħor. Fl-2025 jiskadi dejn ieħor ta' 2 miljun euro.